24 persuna ġew arrestati wara li kienu identifikati li ħadu sem f'rewwixta li seħħet it-tnejn filgħaxija għal ħabta tas-7:30 fil-Barracks ta' Ħal Safi. Permezz ta' stqarrija l-pulizija qalu li fil-post issejħu membri tal-RIU kif ġew innutati persuni ġewwa il-Barracks b'wiċċhom mammat ikissru filwaqt li ma bdewx jobdu l-ordnijiet tal-uffiċjali tad-detenzjoni. Intqal li l-istess persuni bdew jaqilgħu il-knaten minn mal-bini u jwadbu biċċiet minnhom lejn l-uffiċjali filwaqt li għamlu diversi ħsarat anki fid-dormitorju u l-kamra tad-detenzjoni. Fil-post maru wkoll tim mediku sabiex tingħata l-għajnuna neċessarja f'każ ta' xi ġrieħi. Il-pulizija qalu li dawk arrestati qed jinżammu fil-kwartieri ġenerali fil-Florjana għal aktar stħarriġ. Dan il-każ mhux wieħed iżolat wara diversi protesti xi minn daqqiet vjolenti li kien hemm fiċ-ċentri li ospitaw l-immigranti fl-aħħar xhur tas-sena li għaddiet.